It-tnejn filgħaxija l Malta bdiet u l-estiet xogħlijiet ta' tħaffir u tqejjid ta' pajpijiet fir-roundabout tal-Kappara, dan bħala parti mill-pjanijiet biex issaħħaħ id-distribuzzjoni tal-elettriku madwar il-Gżejjer Maltin. Ħaddiema tal-Ene Malta ħadmu matul il-lejl biex iħaffru trinek min-naħa l-oħra ta' din it-triq traffikuża u jqedu pajpijiet li minnhom ser jgħaddu cables biex jagħtu l-elettriku liċ-ċentru tad-distribuzzjoni f'Manuel Island. Ix-xogħlijiet saru taħt is-superviżjoni tal-Inġiniera tal-Ene Malta u b'kooperazzjoni sħiħa mal-Pulizija u Transport Malta biex bekk it-triq ma jingħalqet fl-ebda ħin. Iċ-ċentru ta' Manuel Island qed ikun żviluppat flimkien ma' ieħor simili f'St Andrews propju biex jitjieb is-servizz tal-elettriku lill-klijenti fl-inħawi ta' San Ġiljan, ta' Sliema, il-Gżira u ta' Xbiex fost oħrajn. U pjanat li dawn iċ-ċentri parti minn proġett estensiv varat fl-2014 biex tissaħħaħ id-distribuzzjoni tal-elettriku fil-pajjiż jitlestew fl-2016. Dan fl-istess waqt li l-korporazzjoni mexxiet b'xogħlijiet oħra madwar il-pajjiż biex tkompli bit-tisħiħ tas-sistema tad-distribuzzjoni. Fil-fatt bħalissa qed jinbnew żewġ ċentri tad-distribuzzjoni ġodda propju fix-Xewkija u l-Marsa filwaqt li għad ta' ċentri oħra qed jiġu msaħħa b'apparat ġdid. Lilien minn dan il-korporazzjoni qed iżżid għadd ta' kilometri ta' cables b'voltaġġ għoli bejn ħoloq differenti tas-sistema tad-distribuzzjoni biex bekk tikseb konnessjonijiet addizzjonali u tkun tista' twieġeb aktar malajr għal ħsarat naturali li jinqalgħu.